Min nhar it-tnejn li ġej dawk il-persuni li ħadu l-booster u li jkunu fuq barra u mhux f'ġemma ta' nies m'għandhomx għalfejn jilbsu l-maskra. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn f'konferenza tal-aħbarijiet waqt li ta' aġġornament tas-sitwazzjoni tal-imxija f'pajjiżna. Hawnhekk huwa spjega wkoll kif min nhar it-tnejn li ġej se titneħħa r-restrizzjoni tad-distanza bejn l-imwejjed u s-siġġijiet fl-istabbilimenti. Fejn jidħlu l-avvenimenti organizzati, Chris Fearn spjega li n-nies iridu jibqgħu bil-qiegħda. Ħabbar ukoll li minn nhar it-tnejn li ġej l-avvenimenti sportivi se jkunu jistgħu jilqgħu l-ispettaturi li jkollhom ċertifikat tal-vaċċin validu. Il-Ministru għas-Saħħa qal li ċertu rilaxx ta' miżuri huwa possibbli jekk kif sa tmiem il-ġimgħa li ġejja pajjiżna mistenni jkun laqqam 70% tal-adulti bil-booster. Kif kien imħabbar mit-tnejn li ġej ukoll, il-pubbliku jrid jibda jippreżenta ċertifikat validu tal-vaċċin sabiex jitħalla jidħol f'ċertu postijiet fosthom f'bars, ristoranti, gażini, snack bars u gyms. Id-Deputat Prim Ministru nota li miżuri simili ġew introdotti f'pajjiżi oħra Ewropej fosthom fil-Ġermanja, Franza, l-Italja, il-Greċja, l-Awstrija u l-Portugal. Fid-dawl tal-miżura ta' ċertifikat validu, il-Ministru għas-Saħħa ħabbar diversi eċċezzjonijiet. Ħankunu qegħdin nagħmlu eċċezzjoni għal dawk il-persuni illi ttestjaw pożittiv dal-aħħar u allura x'kienu pożittivi ma setawx jieħdu l-booster u aħna qegħdin nagħtu il-parir tagħna u li jekk inti tkun pożittiv tistenna 4 ġimgħat biex tieħu il-booster. Daw il-persuni sa darba ikunu ovvjament ħadu l-ewwel u tieni tilqima daħal kollhom eċċessjoni ta' 6 ġimgħat minn mindu jkunu ħarġu pożittivi biex bekk ma jkollhomx għalfejn juru xi ċertifikat tat-tilqim biex jidħlu fl-istabbilimenti illi semmejna. Eċċezzjoni oħra se tkun fejn jidħol li vjaġġar. Fil-fatt persuni residenti Malta u li jinsabu barra l-pajjiż se jkunu jistgħu jidħlu f'Malta mingħajr it-tielet doża. Din il-miżura se tibqa' fis-seħħ sal-ewwel ta' frar fejn jidħlu dawk il-persuni li ilhom għal perjodu ta' tul barra minn Malta minħabba xogħol jew studju u ma jkunux tlaqmu dawn anke wara l-ewwel ta' frar mhux se jkollhom għalfejn jagħmlu kwarantina. Fil-konferenza ġie spjegat ukoll kif l-impjegati fl-istabbilimenti li se jkollhom kuntatt mal-klijent b'mod dirett fosthom waiters dawn jiġu mitluba li jkollhom ċertifikat tal-vaċċin validu. Fearn saħaq li dawn se jingħataw ċans l-ewwel ta' frar sabiex jitlaqmu u bekk jaġġornaw iċ-ċertifikat tagħhom. Minħa l-oħra dawk il-persuni li ma jkunux f'kuntatt mal-klijenti mhux se jkollhom l-obbligu li jippreżentaw iċ-ċertifikat tal-vaċċin. Spjega li naturalment għal persuni ta' taħt 18-il sena iċ-ċertifikat tal-vaċċin se jkun validu mingħajr il-booster sabiex dawn ukoll jidħlu fl-istabbilimenti. Tfal ta' taħt 12-il sena mhux se jkollhom bżonn juru xi forma ta' ċertifikat. Minħa l-oħra nisa li jkunu fl-ewwel 3 xhur ta' tqala tagħhom lanqas għandhom għalfejn juru ċertifikat. Dwar it-tilqim tal-booster, Chris Fearn ħabbar ukoll numru ta' postijiet fejn wieħed jista' jmur jitlaqqa mingħajr appuntament mit-tnejn li ġej. Ġifieri Flemcast, Għajdwieli, ħalluqa fl-FM, il-Bereċ ta' Sliema, Kerxem, Millieħa, Naxxar, Santa Venera u Health Center ġdid mid-9 ta' filgħodu persuna jista' jmur u jieħu t-tilqima tal-booster mingħajr appuntament. Mit-tlieta li ġej se jibda jkun hemm ukoll mobile clinics li se jduru bosta lokalitajiet u għawdex biex ilaqmu n-nies mingħajr appuntament. Sa din il-ġimgħa l-ġenituri kollha ta' tfal ta' bejn il-5 snin u l-11-il sena se jkunu nataw appuntament għat-tilqim ta' tfal.